Il-Ministru Chris Cardona ippunta subajh lejn Ministru ieħor meta kien mistoqsi dwar il-fatt li hu bħala l-Ministru tal-Malta Enterprise ta' kuntratt lil mara tal-Ministru Konrad Mizzi għal paga ta' 13,000 euro fix-xahar. Ftit wara l-elezzjoni ġenerali f'Settembru 2013 kien ġie żvelat li l-mara ta' Konrad Mizzi tpoġġiet bħala rappreżentant tal-Malta Enterprise f'Xangaj. Ftit tal-ġimgħat wara li ngħatat din il-ħatra, Mizzi ingħatat il-kariga ta' konslu għal Malta f'Xangaj, kif kien ikkonferma l-Ministru George Vella f'intervista ma' The Times of Malta f'Lulju 2015. Madankollu, mistoqsi minn Pier Portelli waqt l-intervista fuq il-programm In-Depth li xxandar fuq is-sit independent.com.mt, Chris Cardona qal li l-għażla tal-mara tal-Ministru Mizzi ma kienx tiegħu biss, iżda fi kliemu effort kollettiv. Mizzi ma kienx biss rappreżentanta tal-Malta Enterprise, kienet ukoll konslu u allura ma kienx appuntata biss mill-Ministeru tiegħi imma kien hemm ministeru ieħor involut. U allura kien effort kollettiv, kien effort kollettiv. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista kellu jammetti wkoll il-mara tal-Ministru Konrad Mizzi ma kienx jafa qabel l-elezzjoni li tagħti x'tifhem li l-għażla tagħha l-paga ta' 13,000 euro fix-xahar ma kienx waħda minħabba l-esperjenza tagħha iżda proprju għax il-mara tal-Ministru Mizzi.